b'ħafna xogħol ta' preċiżjoni u paċenzja id-WL tal-1941 bil-mod il-mod qed jieħu il-forma li bdejna biha qabel ma żarmajna kollox. Il-fażi li jmissej. Mela, illum ħanwaħlu il-karburatur, ħanlestu il-timing tal-magna, waħlu d-distributor, ġifiri din is-sistema l-antika tal-points. U jekk konna ċans nwaħlu wkoll il-clutch. U bekk, id-darba li jmiss nkunu nistgħu nibdew waħlu nerġgħu il-pjanċi, il-tankijiet ta' żejt u ntuħ daqsxejn iktar forma ta' motur mill-rota. Tajjeb ħafna. Mela, il-karburatur. Karburatur. Xi stat kien fih qabel ma bdejna? Il-motor kien jaħdem qabel, ġifieri naf il-karburatur kien jaħdem sew. Li għamilt però naddaftu kien fih ħafna frak tal-ħadid, tas-sadid fuq ġewwa. Anki ġieli kien hemm ġranet pereżempju fejn jien meta kont nasar fil-garaxx. L-għada kont insib qadira petrol taħtu, għaliex il-float ma kienx jalaq sew. Allura issa tgħid daqsxejn dawk l-affarijiet. Fil-bidu kelli ħafna play fuq dil-biċċa u ġibta ġdida, issa qiegħda ħafna aħjar. Il-bqija m'għamil xejn ta' barra minn fuq il-karburatur. Mela, u maħluq? Mela, l-karburatur f'postu x'inhi? Mela, ħan issettjaw il-gaps tal-valves kif taf din il-magna hija side valve. Magħrufa bħala side valve, għax il-valves qegħdin mal-ġemp tal-piston. M'għandix push rods, it-tappets ġifieri dawn jekk tiġi minn dinna ħankun nistgħu nirikara. Il-magni u d-dur, jekk id-dawr il-magna nkun nista' nispjegalek għandek l-intake valve qed jiftaħ l-exhaust valve. U hemm ċiklu, ġifri wieħed wara l-ieħor, intake, exhaust, intake, u mbagħad exhaust. Aħna li ħanagħmlu bej il-valve u t-tappet irid ikun hemm gap. Immeġerjah bil-feeler gauge, ġifieri fil-kastana 0.004 of an inch, fl-intakes u 0.006 fl-exhaust. Mela dawwar bil-mod. Iktar. Kompli dawwar. Dawwar iktar. Mu beda tiela dak. All right? Dawar bil-mod, jaqafem. All right. U l-istess proċess għall-erba' ljum, għax hekk. Eżatt. Tajjeb? Ħanagħtihom ftit żejt ħalli niżlu. Nistgħu nattuhom. Dawk covers. Dawk il-covers eżatt jinżlu l-isfel. Il-covers iridu jkunu ssikkati ħalli issa tista' Eżatt, biex il-component li jmiss kien ħajġi eżattament quddiem u hekk iffaċilitajna x-xogħol. Il-component li jmiss huwa distributor, dak li jagħti s-signal biex isir l-spark fil-sparking plugs sewwa. Mela bħala components għandek ix-shaft li ħajkun imqabbad direttament mal-crank, jiġifieri kull darba qed idur il-crank ħajkun dan il-moviment sewwa. Ħadkun qed iddur. tkun qed iddur hekk dik, all right? Issa jekk qed tinnota, kull hekk għandek żewġ points din jinfetħu u jingħalqu. U kull darba li jmissu ma' xulxin, issir spark. Make and break? Danu, make and break hekk. Mela, kull ma nagħmlu nissettjaw fil-post, biex nissettjaw fil-post irid ikollna il-magna kollox it-tajmjat flimkien. Mela, mista niġu niftħu l-magna, hemm bolt apposta naqilgħuh u minn ġo fih ħanaraw timing mark fuq il-crank. U l-magna tkun qiegħda dritta. Hemmhekk għandna s-sinjal li għandna bżonn. Mela dik nistgħu nagħlquha. Għaxek nisgħu miftuħa. Nitilfu ż-żejt. Ħanwadbu daqsxejn żejt hemm ġew. Għaliex din hija l-aħħar okkażjoni li għandna biex inwadbu ż-żejt fejn hemm il-kems sewwa. Ħalli jkun daqsxejn prajmjat il-magnes ovvjament ħajħroġ mill-pompa ma m'hemmx tagħmel. U ħanippruvaw nwaħħlu daqmela. Aħna rridu li din il-marka tiġi aligned ma' dik il-marka. So, kif ħanamlu għadi billi nerġu noħorġuh u nqabżuh ftit snin.
Mela dik fil-post ukoll. fil-post. Ġifiri, X'imiss? nistgħu nippruvaw waħlu il-headers tal-exhaust. Tajja, Mela l-headers tal-exhaust ġibtom ġodda u xejn? Iva, Battikata biex impoġġhom fil-post? hekk qed nimmaġina. Għax xejn mhu faċli. Da huma slip-in Eżatt, sempliċement. slip fit Aha. u il-fit jgħatajt ħafna, għax inkella jkollok an escape of dashes. Ma naraw bil-mazza suppost, ma kollox tirraġuna. Din qasu l-clearance. Il-clearance edha tajba t-tundjatura u xek. Dik il-klip taħel ma ximkien? Dik il-klip tissa meta jkollna l-floorboard Right, fanta. teħel ukoll. Adrian, kontet gerger li issa sart ilwis biex Sart għandlu tellaw fuq Eżatt. il-stand, il-center stand, ma mux center stand dik. Rear stand. Xorta fin-nofs. Xorta fin-nofs. Center. Nwaħlu il-side Side stand. stand. Ħanwaħħal il-side stand biex nkun nistampoġġi il-motur fuq il-side stand issa. Kurzita, meta it-tellaw fuq Center stand. il-center stand, Aha. ma tistax tkun qiegħed fuq Fuq il-motur? il-motur. Le, żgur li le. Trid tinżel minn fuq il-motur, tniżilha, saqajk iżomma biex ma tersaqx lura u timbotta l-motur lura. Però jiena lija, forsi jiex ma finix persuna daqshekk, inħossha kedda, nħoss il-motur qed jiġġieled li bil-kontra. Bil-kickstand f'posta issa x'waħħalt. Issa dejna waħlu n-naħa ta' dik li nsejħu l-primary drive. Ġifiri fejn dik il-katina li taqqat il-gearbox mal-magna. Tajja? Dan għal-back plate tagħha. Right. Jaħat iħedem. Issa daw ħanamlu ftit threadlock. Dawn il-boltijiet. Dak xi servi jgħid. Dak peress li l-magni B-twins jibbibraw daqsxejn iktar forsi mill-normal. Dawn servu biex il-bolts ma jinħallux. Issa tip ta' kollha biex ngħidlek hekk għall-boltijiet. Dem xi raġuni partikolari għal shape ta' dak il-washer. Iva, Għandu mela. speċi ta' ganċ. Mela, jekk tinnota hekk hawn slot. Right fejn jidħol. Mela aħna ħanqabduh mal-slot u nissikkaw. U dak il-ganċ iservi biex il-vit ma jinħalx, ma jdurx, il-washer ma jdurx. Jagħmel funzjoni issa ta' molla wkoll, allura jżomm iktar resistenza u xejn. Eżatt, biex ma jdurx. Dawna kif edna jivvibraw mhux ħażin. Parti mill-karattru tal-motur. Attant mhux jien. Meta żarmajna għal din il-component partikolari kontat li il-ball bearings kienu daqsxejn żgħar, Iva. jew kien hemm il-wera allura Kien hemm il-wer, kabbarthom fil-fatt daqsxejn. jidher hawnhekk li kien hemm il-groups tagħhom. Biss teżisti option oħra jekk xi ħadd irid Teżisti option illi flok boċċi jitpoġġew rollers, allura mad-dawra kollha. eżatt, allura il-pressure tkun aktar uniformi. U inti ma jkollokx dawk il-groups. U dik xi ħaġa tal-epoka ġifieri kien hemm Xi ħaġa li diġà dak iż-żmien bħalma llum meta tixtri motur issib l-accessories tiegħu. Dak iż-żmien diġà kien hemm xi ħadd illi jimprovja fuq dak li kien joħroġ mill-fabrika. Trid tkun bniedem tħobb il-puzzles biex tagħmel dan il-tip ta' xogħol. Xi ftit jew wisq. Tnejn. Tlieta. Katta l-qagħda. Erba'. Ħamsa l-aħħar wieħed issa.
Mela Adrian, jiena ħanħallik tilab bil-molol. Tajjeb, biss ġeneralment il-klaċ issa qiegħed f'postu wkoll, allura għandna parti integrali oħra lesta. Forsi nanticipaw il-ġimgħa d-dieħla x'ħankunu qed nagħmlu. Mela, il-ġimgħa d-dieħla ħajkonna l-wiring lest. Ħanwaħlu x'naħseb il-fender ta' wara nistgħu nibdew fil-fatt ma xejn iżomna. Il-katina, il-battery box. Ħalli nilabu daqsxejn bl-elettriku. Eżatt, imma issa fil-session li jmiss ħataraw wkoll iktar kambjament. Illum diġà waħħalna l-exhaust, waħħalna il-magna laqnija lesta minn kollox. Ġifieri issa nagħtu spinta ħalli. U dejjem navviċinaw. Ħalli forsi xi darba nerġgħu nitilgħu fuq u nistartjaw. Nagħmlu appuntament għal-ġimgħa d-dieħla.